Carmenu Mifsud Bonici, Iben Lorenzo Mifsud Bonici u Katrin Buttigieg twilet Burmla nar 17 tal-Lulju tal-1933. Wara li rċieva l-edukazzjoni primarja u sekundarja tiegħu, Mifsud Bonici kompla bl-istudji tiegħu fl-Università ta' Malta, fejn temp suċċess baċċellerat tal-arti kif ukoll dottorat tal-liġi fl-1954. Fl-1968 huwa ggradwa mill-Università ta' Londra fil-liġi fiskali u industrijali. Meta kien għandu student, Carmenu Mifsud Bonici kien membru attiv fejn dan il-movement ħaddiema Kattoliċi żgħażagħ. Fl-1969 huwa nħatar konsulent lokali għal General Workers Union, fejn kien protagonist fil-ġlieda kontra l-liġi ta' relazzjonijiet industrijali kif proposta mill-Partit Nazzjonalista. Din kienet tinkludi sentenza ta' ħabs lil ħaddiema li jistrajkjaw. Carmenu Mifsud Bonici kien ġej minn familja nazzjonalista, b'diversi membri mill-familja tiegħu li kienu sansitra deputati parlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista. Fost oħrajn wieħed jista' jsemmi lil ħuh Antwan li kien segretarju parlamentari fil-waqt li kuġinuh Ugo Mifsud Bonici kien ministru u sissegwentament president ta' Malta. Fid-dawl ta' dan kollu u l-futur tiegħu, l-eks Prim Ministru kien sqar li huwa kien nazzjonalist mitwelid, iżda laburist bl-għażla u l-konvinzjoni. Huwa beda l-karriera tiegħu f'dan il-Partit Laburista fl-1980, propju meta l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Domintov propona lil Carmenu Mifsud Bonici bħala deputat mixej għall-affarijiet tal-partit. Il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista kienet approvat din il-proposta b'mod unanimu. Fl-1982 il-Prim Ministru Mintov ressa mozzjoni quddiem il-Konferenza Ġenerali fejn permezz tagħha propona lil Dr. Mifsud Bonici bħala l-mexxej nominat tal-Partit Laburista. Għal darbohra din il-proposta kienet approvata unanimament mill-Konferenza Ġenerali kif ukoll mill-General Workers Union. Wara li l-membru parlamentari Paolo Xwireb irriżenja fl-1982, Carmenu Mifsud Bonici kien kooptit fil-Parlament u maħtur Ministru għax-Xogħol u Servizzi Soċjali. Il-karriera politika tiegħu komplit mixja l qudiem sena wara, meta nħatar deputat Prim Ministru kif ukoll Ministru għall-Edukazzjoni. Permezz ta' din ir-responsabilità huwa kien protagonist fil-kwissjoni bejn il-Knisja u l-Istat rigward l-introduzzjoni tal-edukazzjoni b'xejn għal kulħadd. Jiena, Carmenu Mifsud Bonici, solennement naħleb li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru. Fl-1984, wara r-reżenja ta' Domintov aktar kmini fl-istess jum, Dr. Mifsud Bonici ħal ġurament bħala Prim Ministru ta' Malta. Fost oħrajn huwa kien responsabbli miċ-ċittadinanza, l-uffiċċju elettorali, l-esplorazzjoni taż-żejt, it-telegrafika wireless, ix-xandir pubbliku, l-avjazzjoni kif ukoll il-portijiet. Matul il-karriera politika tiegħu huwa okkupa wkoll il-kariga ta' Ministru għall-Intern fejn kien responsabbli mill-Pulizija, il-Forzi Armati u s-Sigurtà fl-Ajruport fost responsabiltajiet oħrajn. Fl-1985 Carmenu Mifsud Bonici kellu semgħu lieni fin-negozjati li ddominaw il-ħtief ta' ajruplan Eġizzjan li niżel fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Bejn l-1987 u l-1992 huwa anke serva bħala kap tal-Oppożizzjoni. Carmenu Mifsud Bonici baqa' jiġi elett fil-Parlament Malti sal-1996. Wara xorta baqa' attiv politikament, bl-aħħar involviment tiegħu dirett ikun fl-2003 meta permezz tal-Kampanja Indipendenza Nazzjonali huwa kien oppona tul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Fil-Partit Laburista wkoll baqa' figura attiva sa żmien riċenti meta fl-aħħar elezzjoni għal deputat mixxej għall-affarijiet tal-partit deri vota bħala delegat tal-Konferenza Ġenerali u anke kellu laqgħa sbieħ mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. L-eks Prim Ministru mixxej tal-Partit Laburista huwa mniżel fl-Ordin Nazzjonali tal-Mertu bħala kumpan tal-Unur.